Il-linja nazzjonali tal-ajru KM Malta Airlines se tkun qabżet il-bejħ ta' miljun biljett minn bdiet tilqa' l-bookings mill-aħħar tas-sena li għaddiet. Waqt li dak iż-żmien il-KM Malta Airlines kienet għadha fi żmien ta' tranzizzjoni biex tieħu post l-Air Malta din bdiet topera inqas minn xarejn ilu, eżattament mill-31 ta' Marzu. Fl-ewwel ġimgħa li bdiet taċċetta l-bookings il-linja nazzjonali tal-ajru kienet diġà bieħet il fuq minn 122,000 biljett għal-programm tas-sajf ta' din is-sena. Sal-bidu ta' din is-sena l-ammont kien diġà tella għal kwart ta' miljun booking. Kontra dak li jiddikjara l-Partit Nazzjonalista, anke jekk kull meta kien fil-gvern dejjem ipprova jkisser il-linja nazzjonali tal-ajru sa minn twelida fis-snin 70, l-istorja tal-KM Malta Airlines qed tkun waħda ta' suċċess kbir, kif wieħed li se jagħmel il-gvern attwali mmexxi mill-Prim Ministru Robert Abela, u r-riżultati qed jaqbżu kull aspettattiva anke tal-kumpanija innifisha. Il-linja nazzjonali tal-ajru li kellha rwol importanti għall-ekonomija nazzjonali fl-aħħar 5 snin qed titmexxa bi strateġija sostenibbli. Fil-programm attwali tagħha din qed ittir lejn 15 il-belt prinċipali Ewropea fl-Olanda, il-Ġermanja, il-Belġju, l-Italja, l-Ingilterra, Franza, Spanja, ir-Repubblika Ċeka, l-Awstrija u l-Iżvizzera.